Din ir-rokna qed titwassililkom mill-paġna ta' Facebook Kelma Kelma. 5 kelmiet ta' darba. Kultant issib kelma li tintuża f'idjoma jew f'qawl wieħed biss u daqshekk, ma ssibha mkien aktar, ejja nsemmu 5 minn dan il-kliem ta' darba. Inbidejn, din il-kelma stramba nsibuha fil-qawl inbit inbidejn minn raġel tara 2. Jiġifieri meta tleglek ħafna nbit tibda tara kollox doppju. Inbidejn tiġi l-att imtenni ta' nbit. L-att imtenni fil-Malti is-soltu nużawh ma' ftit kliem. Nużawh ma' kliem li jirreferi għal partijiet tal-ġisem bħal għajnejn u widnejn, ma' kliem ta' żmien bħal xarejn u sentejn, u ma' kliem tal-kejl u lużin bħal ratlejn u iżintejn, imma mhux ma' likwidi bħal inbit. Meta sawru dan il-qawl, missirijietna kienu qed jilagħbu bil-kliem, użaw il-lingwa b'mod kreattiv u nislu kelma ġdida, durella, dawra durella, qasba żigarella, ċof tal-bellus, ċaqċa ilu lill-arus, għaxxa, missieru mastru daxxa, ma rasu għandu faxxa, issa kulħadd jitbaxxa. Durella nsibuha f'din it-taqbila ta' tfal, m'għandix tifsira vera u propja, qiegħda hemm għal gost tar-rima biex taqbel mal-kelma żigarella. Bħala għandna l-kelma kulaċi li ngħiduha f'taqbila ta' tfal biex tirrima ma' paċi. Paċi kulaċi, il-Madonna fuq rasi, Kristu fuq l-artal, qed ibirek dawn it-tfal. Dawn it-tfal imberkin għax se jsiru qaddisin. Ġunjett, għandna ħafna qwiel dwar ix-xhur tas-sena, dwar Jannar ngħidu il-Bart ta' Jannar iqaxxar ġilt il-ħmar. Dwar Frar ngħidu Frar Fawwar jimla l-bjar. U dwar Ġunju ngħidu Ġunju, Ġunjett ineħħi l-qmis u d-dublett. Jiġifieri f'dan ix-xahar tibda sħana u jkollna nqaċtu u nilbsu ħafif. Il-kelma Ġunjett tidher f'dan il-qawl u mkien aktar. Bħal Ġunjett għandna Marzellu, kelma li nsibuha biss fil-qawl Marzu, Marzellu, jaħraq il-moxt u rixtellu. Zemzem, din il-kelma aktar ġejja minn Zamzam, il-bir sagru li jxorbu minnu il-pellegrini li jmorru l-Mekka. Dan il-bir tantu qadim li jgħidu li kien xorob minnu Abram. Għalhekk meta ħaġa jkun għadda ħafna żmien minn fuqha, ngħidu ilha minn żmien Zemzem. Is-sabiħa hi li l-kelma Zemzem tidher f'din l-idjoma biss. Appa, ajtappa. Din tingħad b'ċajta lil min ikun irid ħaġa li mhux la kemm jiksibha. Tgħidlu trida, ajtappa, u malli ajtappa tgħidlu u l-ħabel skappa. Appa hi kelma mingħajr tifsira li taqbel mal-verb skappa. L-espressjoni ġejja mill-ħrafa tifla teqreġ ġganta. Ejja nisimgħu l-ħrafa fil-qosor, ibbażata fuq il-ktieb Manuel Magri ħrejjef missirijietna ta' George Mifsud Kirkop. Mela darba kien hemm 3 ċebbiet li marru jaqtaw il-ful mill-għalqa tal-ġara. Il-ġara kienet ġiganta u m'għaddix żmien wisq li ntebħet li qed jonqos il-ful mill-għalqa tagħha. Għalhekk għadet għassa, rathom jaqtaw il-ful u marret għalihom. Malli rawa ġejja ħarbu, imma żejra kienet soppa u ma ġrietx bħal ħuta. Il-ġganta qabditha u ħaditha magħha d-dar. Hemm xeħtita ġoggaġġa kbira tal-qasab u f'dak il-waqt daħlu magħha kelb u qattus. Il-ġiganta kienet furnara u li x-xebba kienet iżżoqqa tajjeb sabiex imbagħad issajjara. Minn żmien għal ieħor kienet tgħidilha ħalli nara sebek jekk sminċ u dik kienet turja si il-qattus jew il-kelb. Għadek kienet tgħidilha l-ġiganta, imma darba l-kelb u l-qattus ħarbu. U meta l-ġiganta ridet tara s-saba tat-tifla, din kellha turja subajja. Malli ratu qabżet tajt, "Isa daqsi x'sirt, oħroġ minn hemm." It-tifla semet minna u ħarġet. Issa qaltilha, għajdilha tagħtik il-pala biex nagħlmek ta' furnara. Dik marret imma l-ġara ġiet ħniena. Dik trid il-pala, mhux biex tagħlmek taħbes, iżda biex tikwik fil-forn. Mela binti għamel hekk, meta l-ġiganta tgħidlek oqgħod fuq il-pala biex nagħlmek taħbes, għajdilha, hekk ma nitallimx għax ma narax kif għandi nagħmel, oqgħod int fuq il-pala u għajdli kif għandi nagħmel. Marret it-tifla bil-pala għand il-ġiganta. Din dlonk qaltilha,
oqgħod fuq il-pala biex nagħlmek ta' furnara, it-tifla weġbita. Hekk ma nitgħallem qatt. Kif minn fuq il-pala nista' nkun naf x'għandi nagħmel. Oqgħod inti u għajdli kif. Imma l-ġiganta ma riditx, għajt minn hawn u għajt minn hemm, sa fl-aħħar il-ġiganta qadet fuq il-pala u t-tifla daħlita ġewwa l-forn, ġibdet il-pala l-barra u għalqet bib il-forn u kaħlitu. Wara dan żebgħet ċara abjad u għamlet il-ħodba fuq dara biex meta jiġi l-ġigant jaħsibha martu. Sa fl-aħħar xeħtet fil-bir l-imsiebaħ u ħbiet il-qannata, it-tazza tal-fuħħar li kien jixrob fiha il-ġigant. Ma damx ma jiġi l-ġigant, ma li fetħitlu b'didgor. U qaltlu kemm ħabtitni dik it-tifla, kellha l-wiċċ tixħet l-imsiebaħ fil-bir. Għar is-saħna fid-dlam, imma jien qedta malli dan fetħet il-forn u ġabitlu l-koxxa ta' martu mixwija biex jikola. Wara li kiel rid jixrob, talab għalhekk iġġiblu l-ilma. Dik l-imbirka, qaltlu. Min jaf x'għamlet bil-qannata, m'għandix fejn intik tixrob. Il-ġigant irrabja u rid jixrob, tella minn hawn niżżel minn hemm, ftehmu li għandha tniżlu fil-bir biex jixrob. Niżlitu bil-ħabel. Xrobt qaltlu, xrobt qalilha. Issa tellani, għaj tappa qaltlu, ħallini mill-lappa weġiba. Isa tellani, għaj tappa, reġgħet qaltlu. Appa, il-ħabel skappa qaltlu, lil-ġigant ħallitu fil-bir u marret għand omma missiera u ħuta.